Fl-għelieqi tal-Għargħur, dilettanti tal-Għaqda tan-Nar San Bartilmew tal-Għargħur għaddejjin bl-aħħar preparamenti għal spettaklu tan-Nar li se jsir nhar is-Sibt fl-għelieqi il-festa. Prelude of Fire se jinkludi show ta' nar sinkronizzat kemm mill-ajru kif ukoll mill-art. Il-moħħ wara t-torri li hu twil madwar 10 sulari u Roberto Gauci li blajnuna ta' madwar 30 ruħ itellgħu dan l-ispettaklu tan-nar sinkronizzat. Il-show jismu il-Prelude of Fire se jkun konsisti fi 15 minuta ta' nar sinkronizzat mal-mużika, ħajkenna tliet siltiet mużikali differenti u għandek l-effetti tat-torri mal-ajru u minn mal-art ukoll, ġifieri f'kollox mawd għall-ispettaklu tal-għelieqi il-festa. Bħal ħafna kmamar tan-nar oħra, ix-xogħol tan-nar jibda minn kmieni. Iżda din is-sena x-xogħol beda ftit aktar tard mis-soltu peress inħareġ permess għall-estensjoni tal-kamma tan-nar San Bartilmew Għargħur u għalhekk minħabba xi bini li sar, in-nhar l-ispettaklu ta' għada beda f'Jannar. It-temp xejn stabbli li kellna f'dawn l-aħħar jiem kellu impatt fuq il-ħidma ta' dawn id-dilettanti. Kif ftit jew titfakna allura volja kellna kollox motti li fit-torri. Sissa ma naħsibx li laqtitna daqshekk ħsara ma jidhirx li kien hemm imma xinqajgħu wis tokna żgħira. Prelude of Fire ser isir nhar is-Sibt l-għelieqi il-festa fid-9:09 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħadd Net Television se jkun qed ixandar b'mod dirett mill-Għargħur permezz tal-programm Forċina fejn filgħodu nsegwu l-quddiesa ta' jum il-festa u filgħaxija toħroġ il-purċissjoni bl-istatwa ta' San Bartilmew.